Il-Partit Nazzjonalista qed jistieden lis-soċjetà ċivili u lill-laqdiet kollha f'pajjiżna biex jaqblu fuq prinċipji fundamentali dan sabiex il-Partit Nazzjonalista jkompli jkun it-tarka tal-verità u l-ġustizzja kif ukoll il-vuċi tan-nies. Is-Segretarju Ġenerali Francis Zamid-Dimek għamel appell ġenwin mqanqal lis-soċjetà ċivili, lir-Repubblika u lill-laqdiet l-oħra kollha li għandhom tassew għal qalbhom il-ġid tal-poplu Malti Wawċi biex jilħqu f'dejn bejniethom u l-koll ikunu t-tarka tal-verità, tal-ġustizzja u tal-governanza tajba. Zamid-Dimek għamel dan l-appell fil-programm Sorsi Informati li fih tkellem fid-dettall dwar il-ħidma li ju se jkun qiegħed jagħmel biex jerġa' jgħaqqad lill-Partit Nazzjonalista u jkabbru biex ikun moviment akbar ta' idejat li fih ikun hemm post għal kull minu favur il-verità u l-ġustizzja. U qal il-bibien tat-Tar Ċentrali huma miftuħa għal daw kollha ta' rieda tajba, inkluż laburisti li huma imxebba bil-korruzzjoni u bil-mod ta' kif qed jitmexxa dan il-gvern. Fil-programm Sorsi Informati tkellem fid-dettall ukoll l-eks-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Clyde Puli li enfasizza li l-sfidi li għandu qudiemu l-partit huma kollha sfidi li blaqda jistgħu jinelbu. L-akbar żewġ sfidi huma dawk tal-għaqda u l-finanzi. Iżda kemm il-darba jkun hemm rieda ġenwina minn kulħadd, allura dawn id-diffikultajiet jinelbu u mill-isfidi jinbidlu f'opportunitajiet kbar kemm għall-istess Partit Nazzjonalista u anki għal pajjiżna. Id-Deputat Nazzjonalista Clyde Puli enfasizza wkoll il-punt li hemm ħafna pedamenti b'saħħithom li fuqhom il-Partit Nazzjonalista jista' jkompli jibni u jimxi l quddiem. Iżda dan kollu jista' jseħħ jekk kulħadd jifhem li l-politika qiegħda hemm biex dak li jkun iservi ħalli pajjiżna jimxi l quddiem u l-poplu Malti Wawċi ikollu kwalità ta' ħajja aħjar.